L-attività Misraħ il-Miliet li se jerġa' jorganizza l-Partit Nazzjonalista wara s-suċċess tas-sena l-oħra se tkun organizzata minn nhar it-3/8 sal-ħadd 13 ta' Deċembru. Kull serata se jkollha attività differenti fosthom il-Gala Night u l-attività marbuta maċ-ċelebrazzjoni ta' 135 sena tal-Partit Nazzjonalista. Din hija attività li l-Partit Nazzjonalista diġà fakkar matul il-festi tal-Indipendenza, iżda waqt Misraħ il-Miliet se tkun ċelebrazzjoni ta' 135 sena ta' Partit Nazzjonalista li se tieħu format differenti. Jispjega aktar il-koordinatur tal-attività, Robert Kutajjar. Din is-sena l-2015 taħbat il-135 sena minn meta l-Partit Nazzjonalista twaqqaf u allura aħna kif għamilna wkoll fil-jiem minn kellu opportunità jara fi żmien indipendenza din id-darba issa se nidħlu mhux fit-Teatru Real però ġejjin fil-teatru, ħajnbidel f'teatru s-sala tad-Dar Ċentrali. Robert Kutajjar spjega x'se jkun qed jiġri waqt din is-serata. Fejn se nkunu qegħdin inselmu lill-mexxejja kollha minn żmien Fortunato Mizzi sal-kap preżenti Simon Busuttil, però flimkien f'serata audiovisiva b'orkestra live b'kantanti u anke wkoll atturi se nkunu qegħdin nagħtu xi ħaġa differenti. Anke għal din ukoll għandna l-biljetti fid-Dar Ċentrali, il-postijiet huma limitati, is-sala tieħu biss 500 ruħ u allura l-ewwel 500 ruħ biss se ikollhom l-opportunità. Anke għal din is-serata se jkun qed jattendi il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil u l-uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista.